Il-ħruq tal-foresta Amazonja mhux biss qed jaffettwa lil Brażil, iżda l-effetti fuq skala globali huma mingħajr limiti. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-ambjentalist u direttur ta' Friends of the Earth Malta Martin Gallia De Giovanni f'intervista ma' Net News. F'kull ħaġa fil-qasam tal-ambjent diffiċli tajt ir-riżultat aħari għax speċjalment f'każ bħal dan li mhux ħaġa li tagħmel f'laboratorju tista' tqisha speċi, però li nafu żgur huwa li l-Amazon huwa qed jipproduċi 20% tal-ossiġnu fid-dinja, ġifieri mhux xi ħaġa żgħira. Issa ovvjament jekk hemm qosdan plus il-problemi kollha li hemm relatati ma' climate change, ovvjament l-impatt tagħhom bħala sistema sieħa, ġifieri biss wieħed jista' jikkalkulha. L-Amazonja hi l-akbar foresta fid-dinja, deskritta minn ħafna bħala l-pulmun tad-dinja għax bl-ammont ta' siġar li kienet tħaddan tgħin biex tipprovdi ossiġnu u arja nadifa. Il-ħruq tal-foresti tal-Amazonja qed iwassal għal kollass tas-sistemi ekoloġiċi li huma wħud mill-aktar komplessi fid-dinja. Ix-xjentisti ddeskrivew dan il-kollass bħala wieħed li se jħalli impatt bla preċedent. Il-problema ta' ecosystem collapse, ġifieri ħafna speċi qed jinqerdu, ħafna minnhom bad insiru nafu l-impatt tagħhom wara fuq speċi oħra jew fuq sistemi ekoloġiċi oħra. Il-problema hija li l-affarijiet tant qed imorru l-barra mill-kontroll tagħna li ħajkun hawn problemi kbar naħseb jekk mhux ħajkun hemm politikanti li jagħmlu policies bażikament u jgħidu issa żmien. Friends of the Earth Malta taħdem fost l-oħrajn fuq affarijiet li ħallu effett negattiv fuq il-bidla tal-klima. Fl-aħħar snin il-bidla fil-klima saret problema iżjed rikonoxxuta, tant li issa qed jinħassu l-effetti ta' din il-bidla li huma ta' detriment fosthom iż-żieda fit-temperaturi li qed taħkimna. Il-problema ta' climate change u temperaturi qed jiżdiedu diġà dak kien iktar sajf sun fid-dinja qatt minn meta ġie rekord, ġifieri u daw snin qed jiżdiedu kull sena qed jikser rekord tas-sena ta' qablu ġifieri. Bosta jisħu li l-konsum eċċessiv tal-laħam u ikel simili jikkontribwixxi għal bidla fil-klima u minkejja dan is-suq u l-industrija tal-laħam qegħdin dejjem jikbru. Dak li qed nieklu fl-istess qed jimpatta x'qed jiġri f'post ieħor. Di mhux ġast kwistjoni ta' li twaħħal il-ħtija fuq in-nies dana ġifieri, imma anke kwistjoni ta' policies. Martin De Giovanni spjegaw wkoll li qed nirriskjaw li naslu f'punt kritiku b'linja li meta naqbżuha ma nistgħux nerġgħu lura minnha u jkollna bekk naffaċċjaw ir-reperkussjonijiet. Sa dan it-tant dwar il-ħruq fil-foresta tal-Amazonja kien hemm bosta li esprimew id-dispjaċir tagħhom fuq il-midja soċjali, fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li fuq Facebook saħaq li l-pjaneta tagħna ħadet in-nar.